L-att dwar ix-xandir jinsab fi proċess li jiġi aġġornat fost l-oħrajn bl-implementazzjoni tad-Direttiva tal-Parlament Ewropew u l-Kunsill tal-Unjoni Ewropea dwar is-servizzi tal-midja awdjoviżiva. Dan biex ikun jista' jkopri aħjar il-kundizzjonijiet ekwi ta' kompetizzjoni bejn il-midja awdjoviżiva tradizzjonali u dik ġdida. L-emendi mistennija jipproteġu lill-konsumatur fil-waqt li jippromuovu valuri Ewropej u diversità kulturali. L-emendi jirrikjedu wkoll trasparenza dwar is-sidien tal-midja li issa se jkunu obbligati jipprovdu biżżejjed informazzjoni biex il-konsumatur jagħmel deċiżjoni infurmata. Dan fil-waqt li se jiġu introdotti regolamenti ġodda relatati ma' ikel li fih xaħam, melħ u zokkor u regolamenti oħra relatati mar-reklamar tax-xorb u l-lob tal-azzart. Emenda partikolari oħra se tara bidla fil-ħin li fih jista' jintwera kontenut tal-udjenza adulta li se jibda jintwera biss mill-10 ta' bil-lejl il-qudiem. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Carmelo Abela ħabbar il-pass li jmiss se jkun illi dan l-att jgħaddi mill-Parlament. Importanti li jkollna regolamentazzjoni ċara u b'saħħitha, ma fl-istess waqt huwa wkoll importanti li nipproteġu lill-konsumaturi Maltin u Għawċin. Barra minn hekk huwa tajjeb ħafna li jkollna dik li tissejjaħ il-media literacy li aħna nagħmlu enfasi partikolari li fil-waqt li jkun hemm l-aċċessibilità għal kull min jixtieq jagħmel użu minn dawn is-servizzi u addirittura jitfa' forsi videos jew inkella produzzjonijiet oħrajn. Trid ikun hemm responsabilità għal min ukoll jagħmel dan li jitfa' dawn il-videos u messaġġi oħrajn. Qal li permezz tal-implementazzjoni ta' din id-direttiva se jkunu protetti fost l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. Id-direttiva qed issaħħaħ il-protezzjoni ta' nies vulnerabbli, speċjalment dak li huma il-minorenni u allura hemm dispożizzjonijiet li d-direttiva qed issemmi u li se jkunu parti mill-leġiżlazzjoni Maltija ħalli nkomplu nipproteġu l-minuri tagħna.